Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Is-sena l-oħra f'pajjiżna twildu 4204 trabi u li ġew irreġistrati mir-Reġistru Pubbliku din tfisser żieda ta' 226 tarbija fuq sena qabel ġifri l-2022. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Aġenzija Identità hekk kif intqal li l-aktar li twildu kienu subien b'2162 u l-bniet kienu jgħoddu għal 2042. Identità qalet li fost l-aktar ismijiet popolari għat-trabi kien hemm Matteo, Noah, Luca u Jack għas-subien. Dan fil-waqt li għal-bniet l-ismijiet popolari kienu Emma, Valentina, Giulia u Nina. Għat-tieni sena konsekuttiva l-aktar żewġ ismijiet popolari Maltin kienu Gianni u Lucia. Mill-istess qarija ħareġ is-sena l-oħra ġew irreġistrati 3915 il-mowt f'pajjiżna li minnhom 1943 kienu rġiel u 1972 li kienu nisa. Din tfisser li kien hemm żieda ta' 132 minn sena qabel. Is-sena l-oħra wkoll kien hemm aktar minn 2000 żwieġ irreġistrat ma' Reġistru Pubbliku li jfisser tnaqqis ta' ftit aktar minn 200 żwieġ fuq is-sena ta' qabel. L-Aġenzija Identità qalet li ma kienet irreġistrata l-ebda unjoni ċivili waqt li l-att ta' koabitazzjonijiet kienu ta' 36. Fl-istqarrija l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Identità Mark Mallija ikkummenta li l-impenn lejn servizzi effiċjenti kemm b'mod online u anke b'mod personali jibqa' ta' priorità għall-Aġenzija.